Wara kontroversji sħaħ dwar it-toroq, il-Gvern nieda skema bl-isem Via l kulħadd li se tkun qed twassal għal luħmi ġdid tat-toroq. Bil-Gvern jgħid ukoll li se jibda jħawwel is-siġar. Dan il-proġett ġie mniedi b'pompa kbira mill-Ministru tat-Traffiku Chris Bonnet li konferma li din l-iskema m'għandix miri u allura ma nafux meta se nibdew naraw xi forma ta' differenza quddiem is-sitwazzjoni diżastruża fit-toroq Maltin. Apparti il-fatt li din l-iskema ġiet imnedija mingħajr ma saru diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali. Hemm xi perjodu jenna fi żmien sena fl-aħħar ħanaraw daqsxejn differenza. Kif qatt se nkunu qegħdin niddiskutu mal-imsieħba soċjali ħalli naraw il-pjan li ħejjejna huma stess ikunu kontenti bih. Chris Bonnet ikkonferma wkoll li għal dawn l-aħħar snin il-Gvern mexa bi strateġija ta' tkabbir fil-popolazzjoni mingħajr pjan long term biex imbagħad jippruvaw jaġixxu meta l-problema tiġi ma' wiċċhom. Kif bdew jiġu challenges lejn l-infrastruttura bdejna nindirizzaw. In-nuqqas ta' serjetà mill-Gvern wassal sabiex il-poplu Malti wawċi jibgħati mir-reperkussjonijiet. Fosthom temperaturi ogħla minħabba li tneħħa delta s-siġar mit-toroq u żdieda s-siġarati fil-popolazzjoni li tfisser li l-infrastruttura, s-saħħa u għanta setturi oħra mhux ilaħqu mad-domanda. Fit-tnedija ta' din l-iskema l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul insista fuq il-ħtieġa ta' kwalità ta' ħajja għal dawk li jgħixu f'Malta. Bil-Gvern donnu qed jirrealizza wara 11 sena li hemm bżonn isir xi ħaġa.